Is-siġillat il-ftehim li permezz tiegħu is-salini tal-melħ fis-salini li ħafna drabi jservu bħala posta mistrieħa l bosta safar fosthom il-fjamingi ser jibda jiġi amministrat minn BirdLife Malta. Il-ftehim ġie ffirmat it-tlieta bejn uffiċjali mill-Awtorità tal-Artijiet u tal-Ambjent u l-BirdLife fil-preżenza tal-Ministru għall-Ambjent José Herrera u l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge. Il-ftehim jipprovdi biex dan il-post li jmur lura għal żmien il-Kavallieri isir l-akbar riserva naturali f'pajjiżna. Il-President tal-BirdLife Daryl Grima fisser dan il-ftehim bħala opportunità li jiżżewġu flimkien l-istorja naturali u l-istorja storika ta' dan il-post li se jinfetaħ għal pubbliku biex anke jara l-produzzjoni tradizzjonali tal-melħ. Dan ħajkun l-akbar riserva naturali f'Malta. Ovvjament hawnhekk għandna l-opportunità li qed inżewġu fl-istess ħin l-istorja naturali u koll l-istorja storika għaliex hawnhekk kien isir il-melħ fil-passat għandek fdalijiet storiċi u għaldaqstant għandek opportunità unika fejn inti min issa jiġi ħajsta kemm jara l-aspett storiku tal-pajjiż u fl-istess ħin nisperaw ukoll nibdew nattiraw għasafar li jibdew jipassu jbejtu hawnhekk u jibdew jkunu hawnhekk biex in-nies jistgħu jgawdu. Is-Sur Grima spjega kif permezz ta' fondi Ewropej kien hemm proġett ta' tindif, restawr u reġenerazzjoni tas-salina, kif ukoll li permezz ta' pjan holistiku ġdid se jiġi sfruttat il-potenzjal kollu ta' dan is-sit. Għalissa ovvjament il-proċess diġà beda u qed isir ċertu xogħlijiet anki ta' iżda mhux qed jintuża ovvjament fil-potenzjal forsi kollu tiegħu. Parti mill-pjan li aħna għandna li ġie approvat kemm mill-ERA kemm mill-Ministeru, parti mill-pjan li ġie approvat illum u li aħna għandna pjan holistiku biex aħna mmexxu l-qudiem nġibu żjed nies, nattiraw la safar, intejbu l-kwalità tal-attrazzjoni hawnhekk u anki insaħħu ntejbu l-aspett ambjentali, nżiraw siġar, nikkuraw kif ukoll ikkurajna wkoll siti oħra, riservi oħra. Il-Ministru Ian Burge tkellem dwar l-irwol li kellu d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li tul dawn l-aħħar snin kienu nkarigati mill-manutenzjoni ta' dan is-sit permezz ta' pjanar u implementazzjoni. Il-Ministru José Herrera qal li permezz ta' dan il-ftehim se tkompli tissaħħaħ ir-riġenerazzjoni ta' dan il-post storiku.